Nilqakom għal programm Mit-sena minn Fatima, programm li huwa mtella minni Father Hayden fl-okkażjoni taċ-ċentinarju tad-diritt tal-Madonna ġewwa Fatima. F'dawn il-programmi qegħdin nitkellmu dwar il-messaġġ tal-Madonna f'dawn id-diritt u kif nistgħu ngħixuhom fil-ħajja tagħna llum. Fir-riflessjoni tagħna llum eżistijej dwar il-ġrajiet ta' Fatima sejrin nibdew naqraw it-tielet dera li seħħet fit-13 ta' Lulju tal-1917 u kif konna qegħdin nimxu f'dawn il-programmi se nirriflettu mbagħad fuq il-kontenut ta' din id-dera skont il-kitbiet ta' Sor Luċija u naraw anke dan xi rilevanza u x'tifsira jista' jkollu għall-mixja tagħna llum. Luċija tikteb hekk fit-tifkiriet tagħha. Ftit mumenti wara li wasanna fil-Kova Dajira, ħdejn is-siġra tal-ballut tal-liċi fejn għad kbir ta' nies kienu qegħdin jgħidu rużarju, rajna l-berqa għal darb'oħra. U mument wara il-Madonna deret fuq is-siġra. Xi trid minni? Staqsejt. Irridek tiġi hawn fit-13 tax-xahar id-dieħel. Tkompletejt ir-rużarju kuljum fġieħ il-Madonna ta' Rużarju biex tikseb il-paċi għad-dinja u tmiem tal-gwerra għax biss tista' tgħinkom. F'din l-ewwel parti eżisti għaliex it-tielet dera hija dera ftit twila mhux ħażin eżisti u fiha kontenut twil rik spiritwalment u huwa ħafna parti mill-qalba tad-diritt ta' Fatima, d-dera ta' 13 ta' Lulju hija dera ħafna partikolari. Naraw illi tibda billi Luċija għal darb'oħra tistaqsi xi trid minni. Din mistoqsija it-tfal diġà jagħmluha darb'oħra lill-Madonna eżistijej. Imma tidher illi dan is-sens illi t-tfal il-Madonna tħalli fihom is-sens ta' missjoni hija xi ħaġa qawwija immens fit-tfal. U nixtieq inkomplu nirriflettu fuq għaliex di mhux għalkemm ngħidu diġà tkellimna fuqha u kapitlu magħluq. Il-fatt li biex nimxu fl-esperjenza ta' tfal irridu nibqgħu nħossuha fina jekk din qed terġa' ssir tema ta' dialogu importanti bejn it-tfal u Marija, allura anke fir-riflessjoni tagħna rridu nibqgħu nenfasizzawha għax ix-xewqa tiegħi li permezz ta' dawn ir-riflessjonijiet aħna ngħixu l-esperjenza interjuri illi t-tfal għandhom minna f'daw l-esperjenzi u naraw din l-esperjenza interjuri xi tfisser għalina. Dan is-sens ta' missjoni l-ewwel ħaġa illi t-tfal iħossu quddiem il-preżenza ta' Marija nistgħu naraw jingħaqad anke fl-istess diritt ta' Fatima mal-missjoni ta' Marija. Marija tidrilhom b'missjoni mibgħuta minn Alla. U huma stess iħossuhom illi b'xi mod iridu jieħdlu fil-missjoni ta' Marija. Fil-missjoni ta' din il-mara unika fil-pjan tas-salvazzjoni, unika fil-ħajja tal-Knisja, unika fir-relazzjoni tagħha mal-la Trinità, unika fir-relazzjoni tagħha mal-umanità. U din mistoqsija eżistijej bħalma Marija kontinwamenti f'ħajjitha fitxet li tagħmel irridet Alla, dawk li jitgħażel biex ikunu biex ngħidlek kollaboraturi tagħha fil-pjan tas-salvazzjoni. Għax l-aħħar mill-aħħar kif qalet Marija fil-bidu li tfal ta' Fatima Alla għandu pjan ta' ħniena. Fatima hija storja ta' ħniena ta' Alla l-bniedem. U dawk li Alla jdaħħal f'din l-istorja biex ikunu strumenti f'idejh, dejjem fil-qalb tagħhom jitpoġġa dan is-sens ta' missjoni. U qatt mhu biżżejjed illi tistaqsimu lej xi trid minni. U dinha forsi hija talima ħafna importanti f'dan mument. It-tfal ma joħduwix for granted darba għal dejjem, imma minn mument għal ieħor it-tfal jibqgħu jistaqsu xi trid minni. Aħna f'ħajjitna ħbib tiegħi ukoll jista' jkun li għandna nibqgħu nistaqsu din mistoqsija xi trid minni għax jista' jkun li aħna saqsejniha darba f'ħajjitna fejn fien forsi meta ġejna biex insiru saċerdoti, reliġjużi, missjonarji,
niżżewweġ, isu infittex ir-rida tal-Alla lija meta niġi biex nieħu stat ta' ħajja, però mbagħad nieqaf nistaqsija. Isu once li ħadd l-istat ta' ħajti, once li ħadd id-deċiżjoni l-kbira, allura mbagħad nieqaf nistaqsi mulej xi trid minni, isu l-bqija huwa fidejja. Mentri l-verità eżisti mhijiex hekk, aħna kontinwament it-tfal għat-tieni darba, t-tielet darba jistaqsu xi trid minni. Hija mistoqsija li d-dixxipru tal-mulej irid jagħmilha kontinwament fil-laqgħa tiegħu mal-Alla. Tanti jekk li Ġesu fil-missierna ipoġġi fuq fomna ikun li trid int. Aħna il-missierna il-Knisja mill-bidunet fil-kitbiet tagħha jgħidulhom indilek it-tagħlim tal-ewwel apostli. It-talba tal-missierna kienu jitolbuha 3 darbiet kuljum l-insara tal-bidu. U llum il-Knisja li nżammieta li uffiċjalment il-Knisja l-insara jitolbu l-missierna 3 darbiet kuljum. Darba fil-għodu, fit-tifħir ta' sbiħ-ljum, fil-lawdi, darba fil-quddisa u darba fit-talba ta' filgħaxija l-għasar. 3 darbiet il-Knisja baqgħet iżomma din it-talba tal-missierna. U fija għal 3 darbiet matul il-ġurnata ngħiduli kull li trid int. Imma il-flip side tagħha, il-faċċata l-oħra tal-munita ta' kull li trid int hija xi trid minni. U din atteġġament li aħna bħala nsara dejjem għandu jkollna, aħna rridu nfittxu dak li Alla jrid minna, x'aħna ma ngħixux għalina nfusna, aħna ma ngħixux maqtuwajna rasna il-bot minn Alla l-imbierek. Aħna eżistijej qegħdin f'din relazzjoni kontinwa u għandna din il-missjoni mentalla mela xi trid minni hija mistoqsija li qatt ma nistgħu nifqu nwieġbu. U Marija twieġeb. Anke l-fatt li twieġeb għal din mistoqsija, affarijiet oħrajn fid-delitt ta' Fatima baqgħet sikta Marija, pereżempju meta fil-bidu qaltilhom allura min inti ma tgħidilhomx min hi mill-ewwel. Imma xi trid minnhom tgħidilhom mill-ewwel u anke hawnhekk terġa' tgħid. Irridek tiġi hawn fit-13 tax-xahar id-dieħel. Ġerġa' titloba li żżomm dan l-appuntament magħha. Tkompli tgħid ir-Rużarju kuljum fġieħ il-Madonna tar-Rużarju. Essenzjalment żewġ affarijiet titlob Marija f'dan mument. Il-tfal jerġgħu jiġu fit-13 tax-xahar id-dieħel. Appuntament għal xahar ieħor. ċewwa xahar però illi ħajkun mimli f'xi ħaġa oħra. Itolbu r-Rużarju kuljum. Eżistijej, jekk inqablu ftit id-deritt ta' Fatima ma' d-deritt ta' Lourdes, naraw xi ħaġa sabiħa ħafna. Fid-deritt ta' Lourdes il-Madonna kienet tidher Bernardet waqt it-talba ta' Rużarju u kienet tkun magħha fl-estasi titlob it-talba ta' Rużarju mingħajr ma titlob xejn tbaxxi rashha biss għall-glorja. Ta' Fatima ma kienx jiġri hekk. Meta naqdu dawn iż-żewġ esperjenzi flimkien, meta nqabluhom nirrealizzaw illi f'Lourdes Marija turina illi isma' kull darba li aħna nitolbu r-Rużarju aħna qegħdin fl-laqgħa mal-Madonna. Marija hija magħna, kull darba ta' Rużarju qiesna qegħdin fiċ-ċenaklu. Atti 1:4 fil-Bibbja jgħidilna kienu jitolbu flimkien ma' Marija. It-talba ta' Rużarju mhijiex biss talba l Marija, ma hija talba ma' Marija eżistih fil-ħajja tagħna. U allura nistgħu ngħidu li għalkemm it-tfal tgħidilhom sabiex jiġu darba fix-xahar, il-verità li kuljum tridhom ikunu fil-preżenza tagħha. Kuljum trid li t-tfal ikunu maqudin magħha permezz tat-talba ta' Rużarju. Mela, hekk Marija titlob profondament dan l-encounter magħha, din l-laqa magħha, din li jkunu magħha, din li jitolbu magħha. Imbagħad tgħidilhom biex jitolbu Rużarju fġieħ il-Madonna tar-Rużarju. Hawnhekk tibda titlanka din it-tema partikolari. Aħna fil-Knisja eżisti għandna ħafna titli il-Madonna. Għandna diversi titli, il-litanija waħedha hija numru twal ta' titli. Ċertament, ħbibti hija Madonna waħda, u ma noqdux inġeldu lil Madonna taħt titli differenti, kif sfortunatament ġili jiġri f'ċerti ambjenti anka f'pajjiżna, maħbub tiegħi, mhijiex sewwa illi nagħmlu dan. It-titli differenti ta' Marija illi l-Knisja tagħtiha jew lin-nies jagħtuha fil-mixja tagħhom sempliċement jirriflettu aspetti differenti ta' Marija. Marija għaliex hija verament maquda mat-Trinità Qaddisa b'mod perfett.
Allura hemm ħafna faċċati tagħha li aħna nistgħu nħarsu lejha. Waħda minnhom hija il-Madonna tar-Rużarju. ċe illi it-talba tar-Rużarju hija talba profondament Marjana u hija talba profondament kristoloġika. Meta qed ngħidula titlu l-Madonna tar-Rużarju qegħdin nifhmu eżistijej kif Marija għandha sem mill-misteri tal-ħajja ta' Kristu. Xi Rużarju profondament huwa meditazzjoni ta' Ġesu. U kif Marija u f'Marija l-Knisja u aħna għandna sem u nipparteċipaw u nesprimu u niċċelebraw u nipproklamaw dawn il-misteri ta' Kristu. Iġifieri meta qed tgħidilha fġieħ il-Madonna tar-Rużarju, hawnhekk Marija qed toħroġ eżistijej ir-rabta partikolari li hija għandha ma' Ġesu. Ġifieri fġieħ din ir-rabta li jiena għandi ma' ibni. Mela qed tpoġġi b'dan it-titlu lil Ġesu fiċ-ċentru eżistijej. Għax fiċ-ċentru tar-Rużarju huwa l-persuna ta' Kristu. Il-meditazzjoni tal-ħajja ta' Ġesu. U anka fit-talba tal-Ave Marija ċentru huwa Kristu, għax il-qalba tat-talba taslima huwa imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Mela il-qalba jibqa' dejjem Ġesu. Imbagħad tagħti l-intenzjoni għaliex nitolbu dan ir-Rużarju, tridhom nitolbu Rużarju biex tinkiseb il-paċi għad-dinja. Naraw li t-talba l-paċi fid-dinja, t-talba l-konverżjoni tal-midinbin, t-talba t-pattija ta' reparazzjoni għad-nubiet, id-devozzjoni għal Immakolata ta' Marija, huma kollha temi ta' Fatima eżisti, li Marija daqqas semmi wieħed daqqas semmi ieħor. Ma f'dan mument enfasizza il-paċi fid-dinja. It-talba ta' Rużarju eżisti diġà riflettejna fuqha. Hija talba għal paċi, għax Kristu l-paċi tagħna. Jekk ir-Rużarju qalba tiegħu Ġesu, b'Ġesu aħna nsibu l-paċi. Għaliex fir-Rużarju aħna nirċievu l-Ispirtu Santu bħal f'Pentekoste meta posti talbu ma' Marija niżel fuqhom l-Ispirtu Santu u San Pawl jgħidilna l wieħed mill-frott tal-Ispirtu fl-ittra tiegħu Galatin kapitlu 5 u l-Ispirtu Santu. U l-Ispirtu eżisti allura huwa dak li jġib il-paċi, Kristu huwa dak illi jġib huwa il-paċi vera tagħna kif San Pawl fl-ittra tiegħu l-Efesin. Imma anke għaliex l-Ispirtu eżisti meta qegħdin ninterċedu, ħbieb, meta qegħdin ninterċedu flimkien ma' Marija u permezz ta' Marija quddiem Kristu eżisti, dan l-Ispirtu ma jinżilx biss fuqna imma jinżel fuq il-bqija tal-umanità. Meta darba minnhom Pawlu u Sila fil-Ktieb tal-Atti tal-Apostli, kapitlu 16, spiċċaw il-ħabs u kienu qegħdin ifaħru l-Alla bil-lejl, waqt li qegħdin ifaħru l-Alla isir terremot li joħroġ lilhom mill-ħabs u joħroġ il-priġunieri kollha mill-ħabs. Meta aħna nitolbu eżistijej nagħmlu din l-istess ħaġa fit-talba tar-Rużarju. Kif infaħru l-Ġesu imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu ma' qudiem Marija jinżlu barkiet mhux biss fuqna imma anke fuq id-dinja. U mbagħad Marja tgħid għax biss tista' tgħinkom. Dinja frażi qawwija immens. I biss tista' tgħinkom. Hawnhekk joħroġ ir-rol partikolari eżistijej il-Madonna għandha fil-pjan tas-salvazzjoni. Marija mhijiex jien, Marija mhijiex int, Marija hija Om Ġesu b'mod partikolari eżistijej, għandha rol ħafna partikolari fl-istorja tas-salvazzjoni. Ejjew noqgħdu attenti li aħna ma naqtawx dan ir-rol ta' Marija mill-ħajja tagħna, mill-ħajja tal-Knisja, mill-ħajja tal-gruppi ta' talb tagħna, mill-ħajja tal-komunitajiet tagħna, mill-ħajja tal-familji tagħna, mill-ħajja taż-żwieġ, mill-ħajja taż-żożija, mill-ħajja tat-tfal, mill-ħajja tas-saċerdozju, mill-ħajja konsagrata. Marija għandha rol partikolari. Hemm ċerti ċirkustanzi ħbieb tiegħi fejn hi biss tista' tgħinha għax hi biss għandha l-missjoni li ta' Ġesu fuq is-salib biex tkun Om il-Knisja, Om id-dixxipli tal-mulej, Om l-umanità kollha. Waqt li nirringrazzjakom tal-li segwejtu dan il-programm mit-sena minn Fatima, ejjew nagħlqu flimkien dan il-mument li kellna b'talba li hija marbuta mad-deritt ta' Fatima, talba li tpoġġi lil Ġesu fiċ-ċentru ta' kollox. Nitolbu flimkien. Trinità qaddisa nadurawk. Alla tagħna inħobbuk fis-sagrament imqaddes. Il-mulej jagħtikom islem.